L-aħħar stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir juri kif l-istazzjonijiet One żammew posthom fost l-iktar stazzjonijiet segwiti f'pajjiżna b'udjenzi li jlaħqu l-eluf u jaqbżu bil-kbir dawk ta' nett. L-istħarriġ li ħares lejn frar 2018 juri li meta wieħed iqabbel l-udjenzi medji tat-televiżjoni isib li One iħabbata mal-istazzjon nazzjonali u l-udjenzi huma 3 darbiet iktar minn nett. Filwaqt li TVM għandu udjenza medja ta' ftit iktar minn 35%, One għandu udjenza medja ta' 17% u Nett 9.9%. Fl-istess waqt One News kellu udjenza medja ta' 57,000 telespettatur bejn it-tnejn u l-ħadd. L-istħarriġ wera li One News laħaq udjenza massima ta' aktar minn 78,000 telespettatur biex bekk kien l-iktar programm televiżiv segwit fuq One. U fil-waqt li l-udjenza massima kienet ta' 78,000, dik ta' Net News kienet ta' inqas minn 38,000, differenza ta' 40,000 spettatur. Spettaturi li f'bosta ġranet għal One News huma iktar mid-doppju ta' Net News, u fl-aqwa jum għal One, iġifieri l-ħadd, din l-udjenza hija it-triplu. Programm ieħor li ġibet l-attenzjoni ta' bosta kien id-drama Division 7. Il-programm ta' ġrajiet kurrenti pjazza kellu wkoll udjenza kbira, filwaqt li l-programm Arena saħansitra fisser li One irreġistra udjenza aħjar minn tal-istazzjon nazzjonali. L-istħarriġ wera wkoll li One Radio baqa l-iktar stazzjon segwit b'udjenza ta' 39,000 semmieħ b'4 sigħat u nofs ta' smieħ fil-ġurnata. Bekk One Radio kellu kważi 27% tal-airtime segwit minn Bay Radio b'16%. Radio 101 kellu udjenza ta' ftit aktar minn 5%.